Il-proġett tal-pipeline tal-Gass bejn Malta u Sqallija daħal fażi importanti bl-għoti ta' 3 kuntratti ġodda għall-iżvilupp u l-implementazzjoni tal-proġett li se jkun magħruf bħala l-Melita Tal-Gass Pipeline. Id-dettalji dwar il-kuntratti tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi li stqarr li l-mira tal-Gvern hi li x-xogħol fuq il-bini tal-pipeline stmat li jiswa 350 miljun euro jitlesta sal-aħħar tal-2024. Kumpanija Taljana tistudja fid-dettall ir-rotta li se jgħaddi minnha l-pipeline f'qiegħ il-baħar b'tul ta' madwar 151 kilometru. Żewġ bastimenti oħra se jistħarġu madwar il-kosta waqt li se jintużaw braken għat-tħaffir tal-kampjuni f'dawn iż-żoni u investigazzjoni ġeotekniċi qrib ix-xtut ta' Delimara u Gela. Il-fażi preliminari tal-applikazzjoni għall-permessi bdiet f'Lulju tal-2017. Bl-awtoritajiet Maltin u Taljani jitolbu formalment studji aktar dettaljati li se jiġu finanzjati minn 4 miljun euro li ġew allokati għal proġett mill-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant kumpanija Maltija u Taljana se jħejju l-istudji kollha l-ħruġ tal-permessi fosthom dwar l-impatt ambjentali. Konsorzju Taljan se jipprovdi disin dettaljati ta' kull element li għamel parti mill-proġett u jkopri rotot ta' fuq l-art u l-baħar u terminal stations f'Delimara u f'Gela. L-inġiniera Aleksandra Meli qalet li dawn l-istudji huma kritiċi biex naċċertaw li l-fatturi kollha ġew studjati bir-reqqa u nassiguraw li l-impatt ambjentali waqt it-tqegħid u l-operat tal-pipeline ikun minimu. Naraw ukoll li nevitaw ċertu ostakli li sta jkun hemm fir-rotta biex jkunu evitati ħalli inti l-pipeline jgħaddi bl-iktar mod sikur, ir-rotta li tinsa tkun sikura u tiggarantixxi li l-pipeline jibqa' jopera x'dan għandu 35 sena ħajja bħala pipeline, ġifieri importanti li tkun ċerta li l-pipeline isir u jkun qed jissupplixxi l-gass lil Malta bl-iktar mod sikur. Il-Ministru Joe Mizzi qal li l-Gvern huwa impenjat li jwettaq dan il-proġett kemm jista' jkun malajr. Il-pipeline se jkun qed jieħu post it-tanker tal-LNG f'Delimara. Qal il-proġett se jżid is-sigurtà fil-provvista tal-enerġija għal pajjiżna u jagħmilha possibbli biex nixtru gass mis-swieq Ewropew. Fejn jidħol issa l-LNG li huwa importanti għal pajjiżna. Meta konna dal-pipe ma jkunx sogru li konna nuqqas tal-LNG u mbagħad jista' jkollna konsegwenzi fejn tidħol l-enerġija. U barra minn hekk ukoll li nneħħu dak l-istorage tank li wedna li hemm farsa xlok u jispiċċa dal-baldejjem. Il-Ministru Joe Mizzi ħabbar ukoll li twaqfet Melita Tal-Gass Pipeline, kumpanija pubblika li se tieħu ħsieb l-implementazzjoni tal-proġett.